Meta nitkellmu dwar l-ambjent m'għandniex nibżgħu nkunu kuraġġużi. Kien dan il-messaġġ ewlieni tal-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela waqt diskussjoni mill-aktar interessanti dwar il-qasam ambjentali f'Marsaxlokk. Dan bħala parti mill-attivitajiet tal-Partit Laburista bħala parti mill-kampanja elettorali brabta mal-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju, kampanja bit-tema Is-saħħa lil Maltin. F'din l-attività l-Prim Ministru fost affarijiet oħra ħabbar ħidma mill-Gvern biex ikun assigurat li l-art agrikola f'Bulebel ma tiġix żviluppata. Ninsab f'pożizzjoni wkoll li nikkonferma li il-pjan lokali għal dak li jolqot iż-żona industrijali ta' Bulebel se jkun qed jiġi modifikat biex wieħed jiżgura darba l dejjem li mhux se jkun hemm żvilupp hemmhekk illi ikun qiegħed jolqot art agrikola. L-art agrikola kienet raba u hekk se tibqa'. Fuq l-istess suġġett il-Prim Ministru rimarka l-ħidma sfiqa biex Ħondoq ir-Rumien jiġi salvat mill-iżvilupp. U hemmhekk tajna deċiżjoni li kienet ukoll imnebħa mill-kuraġġ. Il-bidla fil-pjan lokali biex darba l dejjem żvilupp f'Ħondoq ir-Rumien ma jsir u ma jsir qatt. U bħalissa din propju fil-proċess biex dik il-bidla fil-pjan lokali tiġi siġillata, dik il-garanzija li tajna bot mill-aktar ċar tiġi siġillata darba l dejjem. Sa dan it-tant il-Prim Ministru rimarka wkoll il-ħemel ta' miżuri ta' Gvern Laburista favur il-qasam ambjentali f'pajjiżna. Semma fost oħrajn il-proġett ta' shore to ship li permezz tiegħu vapuri u cruise liners li jidħlu fil-port il-kbir jistgħu jitqabdu mal-gritt tal-elettriku ta' pajjiżna u jitfu l-magni tagħhom b'riżultat li jniġsu anqas. Minn barra hekk Dr. Bela rimarka inċentivi brabta mal-qassam tal-proprjetà fosthom dawk għal first time buyers u l-ħelsien mill-VAT f'każ ta' restawru xiri ta' proprjetajiet f'żoni ta' konservazzjoni urbana li introduċa Gvern Laburista. Brabta mal-pjani lokali u r-revizjoni tagħhom fl-2006 mill-Partit Nazzjonalista biex art kbira daqs is-Siġġiewi b'daqqa ta' pinna seta' jsir żvilupp fuqha. Il-Prim Ministru sostna li dritt tal-iżvilupp li għandhom il-persuni sidin ta' dawn l-artijiet ma jistax jitneħħa. Madankollu għandu jintlaħaq bilanċ bl-użu tal-proprjetajiet tal-Gvern favur il-benefiċċji tal-komunità anke permezz ta' żvilupp ta' spazju ħodor. Dr. Bela temm il-messaġġ tiegħu billi sostna li l-jum ta' 8 ta' Ġunju għal jum li fih il-poplu se jiddeċidi jekk hux se jibqa' jinbotta l qudiem gvern li jemmen bis-saħħa f'dawn l-inizjattivi jew ireġġa l-arloġġ lura. Il-jum ta' 8 ta' Ġunju huwa jum importanti ħafna, jum li fih intom se tkunu qegħdin tieħdu deċiżjoni fuq jekk tridux tibqgħu timbuttaw il qudiem gvern li jemmen bis-saħħa f'dawn l-inizjattivi jew jekk hux se tagħtu iċ-ċans lil min irrid ireġġa l-arloġġ lura. L-għażla hija waħda ċara, l-għażla hija waħda f'idejkom, l-għażla tkun waħda favur li nagħtu s-saħħa lill-Lawċin, is-saħħa lill-Maltin, is-saħħa lill-Ixlukkajri kollha.